Hekk kif qegħdin jumejn biss il-bogħod mill-festi tal-Milied, fil-Kurja tal-Arċisqof fil-Furjana, diversi volontira għaddejjin bil-preparamenti għar-raba sena tal-ikla organizzata mill-Caritas għal dawk li jqattgħu dawn iż-żminijiet ta' festi f'Solitudni. Filwaqt li d-direttur tal-Caritas għal li ħossu grat għal dawk li għenu lil din l-għaqda f'dawn il-50 sena li ilha mwaqfa, stqarma news li huma għandhom ħolma waħda. Hija l-ħolma tagħna li xi darba niġu għall-ikla u ma jkun hawn ħadd. U li kulħadd isib l-ambjent tiegħu fil-familja tiegħu mal-qraba tiegħu li jinġabar flimkien. Għal din l-ikla mistennija li jattendu madwar 500 persuna inkluż 17 tifel u tifla fil-waqt li ser ikun hemm aktar minn 100 volontier. Min-naħa tiegħu l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi saħaq li din l-ikla hija festa ta' solidarjetà fejn bħala Maltin qed nuru l-veru sens tal-Milied. Allura li naħsbu anki mhux biss fina nfusna f'dak li nirċievu aħna, ma f'dak li nistgħu nagħtu lil dawk li huma waħedhom. Iktar ma nagħmlu hekk, iktar inkunu qed nieħqu l-iskop tal-Milied. L-organizzaturi saħħu li dawk li jixtiequ jattendu għal din l-ikla jistgħu jagħmlu kuntatt mal-Caritas jew inkella mal-Kurja tal-Arċisqof fil-Furjana. Min-naħa tiegħu l-Arċisqof j.Scicluna ħataf l-okkażjoni sabiex jibgħat l-awguri tiegħu lil dawk kollha li jsegwu l-istazzjonijiet ta' Wan. Nawgura l-semmija kollha tal-Wan u x-xandil ieħor konness, awguri mill-isbaħ għall-Milied u s-sena tajba. Jalla f'ambjent ta' ġid materjali nkomplu wkoll l-għoża spiritwali u l-għaqda ta' bejnietna fi spiritu ta' kollaborazzjoni, ta' maħfra l xulxin. Jalla il-glorja li nagħtu lill-Alla u tissarraf ukoll f'paċi bejnietna il-koll. Idħol fuq one.com.mt